Diversi residenti u persuni li jgħaddu mill-akwati tas Siġġiewi jinsabu ferm urtati bi-sitwazzjoni li nħolqot minħabba nuqqas ta' pjanar fix-xogħol li qed isir fit-toroq tal-madwar. Kif jiġdu dawn il-filmati ta' Net News, 4 mill-5 entraturi prinċipali li jagħtu lejn is-Siġġiewi qed ikunu regolarment magħluqa jew b'aċċess limitat. Triq l-Imqabba, iż-żona ta' Kandja, triq it-Tiġrija, triq Għajn il-Kbira u triq Lapsi jinsabu bix-xogħol għaddej fuqhom fl-istess ħin. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon saħħu li mhux aċċettabbli li biex toħroġ mis-Siġġiewi filgħodu iddum aktar minn 30 minuta biex tasal f'lokalitajiet qrib. Oħrajn li b'mod regolari jgħaddu minn dawn it-toroq qalulna li t-traffiku sar xi ħaġa tal-biża' u dan kollu għaliex pjanar u sens komuni ma jeżistix. Filwaqt li qed isir dan it-taħwit kollu fit-toroq, ir-residenti qed jibqgħu fid-dlam għaliex ħadd mhu jinformhom meta dawn it-toroq ikunu se jingħalqu. Dan filwaqt li għal xi raġuni il-maġġor parti tax-xogħol qed isir f'ħinijiet fejn it-traffiku jkun fl-ar tiegħu, apparti n-nuqqas uffiċjali ta' traffiku biex jgħinu fil-kontroll tas-sitwazzjoni. Intant, ir-residenti jinsabu wkoll diżappuntati ferm li meta jitlesta x-xogħol qed jitħalla ħafna tramp fit-toroq. Oħrajn esprimew il-frustrazzjoni tagħhom fuq il-medja soċjali għan nuqqas evidenti ta' pjanar minn saħaq li qed ngħixu f'ġungla u oħrajn jgħidu li qed iħossuhom kontinwament jgħixu f'sit ta' kostruzzjoni. Il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi filwaqt li jifhmu l-importanza ta' dan ix-xogħol qed jinsistu biex ikun hemm pjanar aħjar u li l-Gvern jisma' lir-residenti.